Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Daħlu f'fażi ġdida xogħlijiet fuq il-pont il-ġdid tal-Forti Sant'Anġlu fil-Birgu, kif beda tqiegħed tal-pont pedonali l-ewwel minn żewġ strutturi ġodda li se jitpoġġew f'dan il-proġett. Il-pont pedonali se jagħti aċċessibilità sigura lil min ikun qed jimxi, separatament mill-vetturi li jgħaddu f'dawn l-inħawi. Wara tqiegħed ta' dan il-pont se jibdew ix-xogħlijiet fuq it-tieni struttura li se tkun maħsuba għal vetturi b'din mistennija titlesta fix-xhur li ġejjin. Pjanti fl-arkivju notarili juru li l-pont eżistenti imbena fil-bidu tal-1900 u kien magħmul mill-ħadid u aktar tard imdawwar bil-konkos. Matul is-snin il-pont ġara b'sarat konsiderevoli minħabba użu eċċessiv u dgħajjef. Stħarriġ li sar riċentament fuq l-istruttura tal-pont wera li kien hemm difetti fuq il-binja. Is-soluzzjonijiet temporanji ma kinux biżżejjed u ttieħdet deċiżjoni li jsiru żewġ pontijiet ġodda li huma siguri u li jagħtu aċċessibilità għal anijiet differenti. Infrastructure Malta għarfet il-valur storiku ta' dan is-sit u żammet kuntatt dirett mas-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. B'din l-entità kienet involuta mill-bidunet tal-proġett u kontribwixxiet fid-disinn fil-waqt li qed tkompli tissorvelja l-ħidma li għaddejja. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet spjega kif dan il-proġett għandu żewġ miri importanti x'jilħaq li jipprovdi passaġġ pedonali sigur għal kull min irid jaċċessa l-Forti Sant'Anġlu u li jinbena pont ġdid għall-użu tal-vetturi. Ħajkonna żewġ bridges, wieħed minnhom kważi lest huwa il-bridge pedonali minn fejn ħajkun jistgħu jgħaddu business bil-mixi u l-ieħor mbagħad se nirranġaw u ħajjiġi bridge għal karozzi. Qegħdin inħarsu li nimmodernizzaw il-post, però fl-istess ħin inżommu il-karattru tiegħu, il-karattru sabiħ li għandu il-waterfront tal-Birgu. Post turistiku li qegħdin naraw li nkomplu nembellixxjaw biex il-Forti ikollu dik id-daħla sabiħa.